Impressjonati b'dak li sibna, kliem wieħed mir-riċerkaturi li taw sehom fil-proġett Oċeana fl-Ibħra Maltin, proġett li qed jimmira biex ikunu protetti l-oċeani u l-ibħra madwar id-dinja. Il-fażi Live Baħar for N2K tal-proġett li saret fl-akwakultura Maltija għandha tidentifika 3 siti differenti taħt il-baħar li għandhom ikunu protetti b'mod effettiv. L-istudju fl-Ibħra Maltin intemm wara 140 jum fejn kienu esplorati mal-230,000 km² b'fond ta' iktar minn 1000 metru. Hawn intużaw mal-206 robots ta' taħt il-baħar u saru wkoll 42 azza. Matul l-espedizzjonijiet ir-riċerkaturi sabu mijiet ta' speċi tal-baħar differenti li qatt ma kienu jafu bihom qabel, il-biċċa l-kbira xtieli ta' taħt il-baħar, koril rari u għerien taħt il-baħar. Kollha sejbiet impressjonanti skont ir-riċerkaturi għaliex sabu speċi ta' pjanti li qatt ma deru qabel fil-Baħar Mediterran. L-istudju li sar jirrikjedi snin ta' analiżi għalkemm xorta se jservi biex mill-iktar fiss il-wirt naturali ta' dawn is-siti ikun ippreservat. Iżda r-riċerkaturi kienu impressjonati wkoll mhux biss minħabba s-sejbiet marittimi ta' Malta, imma sfortunatament bit-tniġġis li raw fl-Ibħra Maltin, b'mod partikolari traċċi ta' plastik. F'xinħawi tant kien hemm tniġġis prominenti li l-espedizzjoni kellha titwaqqaf għal żmien qasir minħabba ħsara li seta' ġarrab l-apparat. Dawn ir-riċerkaturi jappellaw lil pubbliku Malti biex jieħdu ħsieb l-ambjent marittimu tagħhom biex kemm jista' jkun speċi rari jkunu mħarsa. Dan kien proġett possibbli bis-sem ta' bosta entitajiet fosthom id-Dipartiment tal-Bjoloġija fl-Università ta' Malta, il-Ministeru għall-Ambjent, id-Dipartiment tal-Akwakultura u l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. Fondi Ewropej għenu biex l-apparat li ntuża tul dawn il-140 jum ikun wieħed tal-aqwa kwalità.